Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia qal li huwa kontra l-Awtorità tad-Djar tinvestiga rapporti ta' persuni li qegħdin jgħixu fil-kera fejn is-sid jonqos milli jirreġistra l-kuntratt tal-kirja. Din hija waħda mill-miżuri ewlenin fir-riforma tal-liġi tal-kera li għall-ewwel darba se tkun qed tirregola dan is-settur, riforma li sabet l-appoġġ ta' bosta qdiet soċjali. Madankollu l-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia ħareġ jallega li b'din ir-riforma il-Gvern irid jaħtaf il-proprjetajiet tan-nies biex skontu jagħmel biha dak li jrid. Iva ħatfa ta' proprjetà. Mistoqsi minn One News jispeċifika x'klawżoli hemm fil-liġi li bihom il-Gvern jista' jaħtaf id-djar tan-nies Delia qabad ifajjar numru ta' klawżoli fl-abbozz ta' liġi li mkien ma jissostanzjaw dak li qed jgħid. Inkluż il-klawżoli 19, 20, 21 il-qudiem tal-kapitlu 4 tal-liġi tara u permezz tal-klawżola 40 il-ħatra tal-Awtorità tad-Djar illi din l-Awtorità qed tingħata dak il-poter drakonjan. Biex taħtaf il-proprjetajiet jiġifieri. Biex tiddetta allura tkun ħatfet il-proprjetà. Dikjarazzjoni li kienet imxejna wkoll minn 20 għaqda soċjali fejn qalulu li ma jaf x'inhu jgħid. Dan wara li sostna wkoll li għandha tkun il-qorti u mhux l-Awtorità tad-Djar li tinvestiga jekk kuntratt jiġi reġistrat jew le minn sit il-kera. U jekk tilludu ruħhom lil inkwilin ħajmur il-qorti, ħajjieħu s-sit il-qorti insewa. Ma tafux x'intom tgħidu f'dal-każ. Wara li fil-Parlament l-Oppożizzjoni vvutat favur din ir-riforma Delia se naqas milli ddikjara qabel x'magħha jew le. Taqblu mal-liġi tal-kera, Dr. Delia. Intant Adrian Delia mar quddiem il-Parlament jindirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar il-Programm ta' ċittadinanza b'investiment. Il-Partit Laburista qal li għax m'għandux xi jgħid il-Kap tal-Oppożizzjoni spiċċa jivvinta waħda ġdida kuljum. Fil-fatt wara l-Gvern kien pront ħal passi kollha meħtieġa, il-Kap tal-Oppożizzjoni qed jgħid xi ħaġa differenti ma' kuljum li għaddi. Il-Partit Laburista qal li reazzjoni ta' Delia fuq ir-rapportaġġ dwar il-Programm ta' ċittadinanza b'investiment qed tibqa' tinbidel il-ħin kollu. Fili jkun irid ħaġa u fili jkun irid oħra. L-aħħar mossa ta' Delia dik li jitlob il-Kumitat tal-Kontijiet pubbliċi jiddiskuti s-suġġett. Il-Partit Laburista m'għandu ebda diffikultà jsir dan fil-mument opportun, temmet tgħid l-istqarrija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.